Grazzi mulej. Mela, nilqaw lill-laħwa tagħna tal-Facebook u tal-YouTube li kontinwament issegwuna. Nilqawkom il-lejla għal kelma żgur qawwija li ġejja mingħand il-mulej tru dan hija Kert Vella Petroni, idbirku, isimgħu u ssaħħu għall-glorja tal-Missier. Paċi paċi magħkom laħwa. Grazzi mulej għal kulħadd li ġie llum, grazzi mulej għalikom kollha li ġejtu llum hawnhekk għax il-mulej jagħmel affarijiet kbar pas-soltu Ġesu dejjem ikun infaħħar. Mela greetjawk ta' Facebook u YouTube u met jarana live ukoll fuq social media platforms differenti. Nixtieq nibdew bid-talba, niftuħ bit-talba l-ewwel. Grazzi Missier. Grazzi Missier ta' dassija li tajtna biex nkunu fil-preżenza tiegħek. Grazzi Missier li fil-preżenza tiegħek hemm ferħ, libertà u paċi. Grazzi Missier li l-wedit tiegħek huma kollha iva u amen Missier għax miegħek xejn ma jonqosna Missier. Kellem minn fommi. Oh, Sidi Ġesu Kristu, għaxin il-kelma tijak biss irrit najt mulej, biss naraħuti jibnu, jikbru fil-spirtu qaddis tijak mulej, biss immurru mill-glorja għal-glorja mulej, għax inti biss Ġesu t-salva, u inti biss Ġesu l-maħbub tana li taħt il-paċi u skop fil-ħajja. Għabek nitlob spirtu qaddis, hu full control issa, u kellem minn fommi għal-glorja tijak Missier, fisem Ġesu, halleluja, amen, grazzi mulej. Laħwa, il-titlu ta' dal-messaġġ ek jismu. Isru u tolbu, għax ma tafux meta jissija. Isru u tolbu, għax ma tafux meta jissija. U jina l-ewwel darba f'ħajta ħanipritka bil-Malti, ma kolkom naqa' paċenza bija. Ma fisem Ġesu kollox ħajaddi tajjeb għax il-mulej ħajkellem minn fommi, grazzi mulej. Mela tassew aħwa tiegħi. Isru tolbu, ma tafux meta jissija, ħadd ma jaf meta jissija. Għabek importanti kunu preparati, nejxu jisu ġej Ġesu l-lum, mux nejxu fil-bira u fada, imma nejxu fil-moment mal-mulej, għax dil-moment hija moment li Allat jaħdem palissa prezenti. Għabek nixxiq li għan-immurru fi-skrittura, Matthew 26, 36-41. Ġesu jitlob fil-Ġetsemani, għawnek Ġesu qabel mara l-passjoni, kiet jitlob fil-Ġetsemani, wara xajdilna fil-skrittura mqazza, Matthew 26-36. Umbagħad Ġesu, flimkien ma' d-disċipli tiegħu, wasal f'qasam jgħidulu il-Ġetsemani u għall id-disċipli, għodu bil-qeda hawn sakemm imur hemmhekk nitlob. U ħammijaw il-Pietru u żewġ ta' Zebedew. U beda jissowet qalbu u jiddejjaq. Imbagħad għalilhom għandi ruħi mnietka għall-mowt, ibqgħu hawn u issru miegħi. Meta kemm xejn l-qudiem, inxedet wiċċu fl-art jitlob u jgħid, Missier, hekk issa jkun bet minni dal-kalċi, imma mhux kif irid jien iżda kif trid int. Ġie ħdejn il-ġixxipli u sabhom reqdin. U għall il-Pietru, mela ma flaħtux tissru sija waħda miegħi. Issru u tolbu, bis ma titlux fit-tiġrib. L-Ispirtu iva jrid imma ġisem dajjef. Mur rewind fuq verse 40, fi jara xajdilhom il-ġixxipli. Ġie ħdejn il-ġixxipli u sabhom reqdin. U għall il-Pietru, mela ma flaħtux tissru sija waħda miegħi. U di domanda l-lum il-mulej, għajt jgħidilna, ma tifilħux tissru sija miegħi fit-talb, sija waħda biss. Ovvjament kussija trid tkun għal-mulej, ma dil-kokkożjoni, dil-event, il-mulej kien tistenna l-apposti jkunu miegħu. Mhux dejjem Ġesu jerfa' l-pis fuq spallejh. Hija Ġesu jista' kollox, ma jixtieq li aħna naħdmu bħala familja miegħu. U hawnhekk Ġesu jorik blind nieket għallhom tassew, ma flaħtux tissru sija waħda miegħi. U di domanda weġib najdilkom, għed tamlu mulej l-ewwel imħabba tajitkom, għed kunu hemm għal Ġesu, jew Ġesu għed jibla l-pis kollu intom ma tamlu xejn dedwija, jagħmel Alla, vera jagħmel Alla, imma la għażlek biss int taħdem miegħu tkopra miegħu, għażlek biss inkun xhieda tiegħu, għażlek biss tkun eben u bint tiegħu, għażlek biss fih tkun id-daw tad-dinja u melħ tal-art. U Ġesu hekk jixtieq minna, għax
ngħidha bil-Malti, bil-qawwa kbira tiġi responsabilità kbira tas-sow u l-mulej tagħna l-qawwa x'ħaraqna fix-xbija tiegħu, tagħna l-qawwa ta' Spiritu Għaddis, tagħna natura divina tiegħu. U din tas-sow importanti insaqsu. Jien qed ngħix fil-ewwel imħabba tiegħi, qed inkun hemm għall-mulej, qed nisraq u nitlob, qed inkun watch and praying, qed inkun imqajjem bi-Spiritu Għaddis għax jispiċċini ngħid. Ħafna bdew tajjeb. Imma ftit ħajspiċċaw. U seda x'ħafna bdew tajjeb, imma ftit nispiċċaw tajjeb. U jispiċċini ngħid hekk, tgħid li għalfejn tgħid dal-kliem kert, għax ftit li jibqgħu sal-aħħar mal-mulej. Ħafna nies jispiċċini ngħid moħħhom f'xal dak, xal ieħor, x'qed jiġri fid-dinja, x'qed jiġri mat-tobba, x'qed jgħidu li t-tobba, x'qed jgħidu l-ieħor. Le. Il-fokus tiegħek trid tkun fuq Ġesu. Ġesu biss u tweġiba ta' kollox. Ġesu biss jissalva. Ġesu biss jeħles. U Ġesu biss jagħti libertà. Għandi tweġiba għalikom. Hekk għandkom aħwa fil-familja ommok jew missierek. Hekk ma taqblux magħhom x'tagħmel, titlaqhom? Le, jibqgħu ommok u missierek. U dawk jibqgħutek fil-familja tiegħek, ma anke fil-familja spiritualija fil-ġisem ta' Kristu. Ejja nieqfu nkompetu b'xulxin u nibnu xulxin u nħobbu xulxin kif ħabna Ġesu. Ġesu għalinna id-dinja tkun tafkom bl-imħabba tagħkom lejn xulxin, mhux lejn kompetizzjoni. U hekk inti temmen li l-mulej poġġik familja. Kun mhux il-problema, imma kun is-soluzzjoni. Kun is-soluzzjoni għax il-mulej poġġik hawn skop. Ma ġejtx hawn biżbal, il-mulej ġabek hawn. Immaġina spiritual il-pastors tagħna kif iħossuhom imsieken. Jħossu dik it-taqal fuqhom u ma jsibu l-ħadd u m'għandux ikun fejn ikun hekk. Għax not ngħid ma tafx x'għamli dak brother, jew x'għamilti dik is-sister. Min għallek trid żomm għajnejk fuq il-bniedem? Inti żommajnek fuq Kristu biss, ħalik biex jagħmel il-bniedem. L-importanti timxi sewwa ma' Ġesu. Żommajnek fuq Ġesu, mhux x'għamel dak u x'għamlet l-oħra le. Żommajnek fuq Ġesu biss perfect. U biss he will never let you down. Ġesu biss u kun dejjem lojali lejk. Ma ħalik biex jagħmel ħadd ieħor u żommajnek fuq Ġesu. Nerġa' ngħidlek hawnhekk mhux kompetizzjoni qegħdin, imma biss nibnu xulxin u mhux sewwa minn beda bit-tajjeb jitlaq u jibda jitfa' botti valen u l-affarijiet ma jmurrux hekk. Hekk din il-familja tiegħek trid tibqa' lojali għall-familja tiegħek. Nerġa' ngħidlek hekk ikollok xajt m'ommok u missierek naturali, mhux qed titlaqsib missierhom ieħor, imma tibqa' magħhom u tprova tifhimhom u tgħinhom u l-imħabba l-aħwa. Taf x'inhi l-imħabba? Paċenzja. U ħafna m'għandhomx dik il-paċenzja għax ħafna mhumiex jgħixu fl-ewwel imħabba imma tgħixu fil-feelings fil-ġisem. U Kristu qegħdin ngħixu fil-Spiritu għax Spiritu Alla jagħti libertà. Glorja Ġesu. Grazzi Ġesu. Infaħruk mulej. Għax inti biss is-soluzzjoni mulej. Int ma trid ġungla, int trid knisja, familja mulej. Int trid familja, mhux jew jiġbed minn hawn ieħor laqqas fejn sejjer li ieħor jgħidlek u dal-konfiżjoni kollha. Int trid familja naħdmu flimkien. One mind, one heart, qalb waħda, moħħ wieħed. Int hekk trid Ġesu. Għax inġej lura l-arusa bla teba mulej. Mhux arusa mill-fruda, imma arusa maqgħuda fl-imħabba tiegħek mulej. U tassew ħadd ma jafx meta jissija. U taf xejdilna Ġesu? Fl-aħħar ta' żmien, ħafna jitilqu bil-fidi, ħafna jobbodu xulxin, ħafna jinfirdu minn xulxin. Dik żgur mhux il-pjan tal-Alla, hekk vera din fl-aħħar żmien kif nemmnu, nibqgħu lojali fejn poġġina mulej u nibqgħu għajnejna fuq Ġesu għax hu biss is-soluzzjoni. Grazzi Ġesu. Grazzi Ġesu. Grazzi Ġesu. Importanti konna l-paċenzja. Għax frott ta' Spiritu Santu għal-paċenzja. Paċenzja hija importanti ħafna, paċenzja u perseveranza. Kif għajdinna Apostlu Pawlu f'Korintjans 13, jmorru hemm, Korintjans 13, vera skrittura importanti, nasbu fuqha 1 Corinthians 13. 1 Corinthians 13, verse 1. Li kont nitkellem bil-sina tal-bnedmin u tal-anġli, bla ma kellim ħabba, kont ikun istrument tar-ram jiżarża jew platti ċekku. U kieku kelli d-don ta' profesija, u kont naf il-misteri kollha u l-għaref kollu. Kieku kelli l-fidi tiegħi li naqleb il-muntanni, ma kellix imħabba, jien kont ikun xejn. U kieku kelli naqsam ġidi kollu fil-karata, u nagħti ġismi għal-ħruq.
Bla ma jkolli mħabba xejn ma jkun iswi li ta' ġid. L-imħabba taf tistabar u tħen. L-imħabba miex għajura. L-imħabba ma tinfetax, ma tintefax. L-imħabba mux gburija, l-imħabba hija paċenzja, l-imħabba hija ġustizzja, l-imħabba hija verità u l-imħabba ma tispiċċa qatt. U għak aħna vera ta' Kristu għanna nħobbu xuxim dik l-imħabba, mux għax ma naqbix ma dak il-brother ta' għan nitlaq namel ta' rasi, le, dik mux imħabba, l-imħabba spaċenzja, tibba t-sabar maħuku uħtok, tibba t-prova tifimom, għax love is understanding, l-imħabba t-għattik kompazzjoni, bissifim dak li kun, bissifim għalfejn għassepek, bissifim għalfejn għalek, mux taqba tu titlaq rasek, l-affrit ma jmuruxek laħwa, l-imħabba hija paċenzja, nimxu paċenzja ma' xurxin, u għak vera temmen il-mulej poġik ġo post, mux ma daqbeġ daqsek familja, le. Il-familja tibba nerġa' ngħidlek. Ommok missierek naturali ma tbidilhomx, anke kif żbaljaw ħafna, tibba tħobbhom ma għandna nkunu ma' xulxin u fejn poġġina mulej, għax issa ngħidlek aħna mbirkin li l-mulej poġġina hawnhekk. Knisja apostolika, knisja qaddisa bil-qawwa tal-mulej. Grazzi Ġesu. U aħwa kif qal Ġesu, Sidna Ġesu sowal. Laqas l-infern teqleb il-knisja tiegħi u tassow laqas l-infern teqleb il-knisja tiegħu għax Ġesu li jgħixu fejn akbar minn dak li hemm fid-dinja. Ġesu akbar minn kulħadd u Ġesu għandu l-aħħar kelma, mela importanti nkunu lojali li Alla u lej fejn poġġina u lej xulxin. Grazzi Ġesu. Kemm int kbir mulej, kemm int kbir mulej du beċċiri Ġesu. Għed jafdani bidil kelma, xaġa zaħira fuq, jasira fuq, ira, meta kont zaħir kont insiba diffiċi bis nitkellem, kelli ċertu kondizjoniet li ma stajċ nifunction jasow, imma għara kemm ukbir mulejlu met nitkellem għaw, unfaħar il-Ġesu, grazzi Ġesu, Ġesu ta' sow jiffejja, Ġesu ta' sow jissalva, u Ġesu ta' sow jagħmel kollox ġdid, grazzi Ġesu, min liben jaħles u ta' sow ħieles laħwa. Never doubt. Għat kolkom dubi fuq il-mulej. Il-mulej jgħamil affarijiet kbar, għax il-weddit tiegħu ma kollha ivo ammen. U jina xhieda ta' il-verità, għax kif għattilkom. Meta kont żgħir qastajt nitkellem, u sarani kif nitkellem flow f'isni machine gun bil-grazzja ta' Alla. Grazzi Ġesu. Grazzi Ġesu, kemm inti kbir mulej. Nixtieq ngħidilkom din li tistenna bil-paċenzja hija l-pedament tal-ħajja spiritwali. Għaj il-pendament li tibnik, kollox iġi fast, memx karattru. Aħna dal-aħħar modern dinja tal-lum, kollox fast food. Iridu kollox fast. Jisna sejn McDonald's u KFC. Imma tafx għamilek s-sara għar fast food. U l-istess bieċajna mal-mura jridu, issa Ġesu, jgħidlek, ibni, binti, isriħ fija. Jiena jgħat miegħek, jien ħamli waqtek ħantijulek fil-żmien ħin tiegħi, istriħ fija, tħares l-emulaw, ħares lejja, għax jien il-bidu tmiem ta' ħajja tiegħek u jien li waqtek ħantijulek fil-ħin tiegħi. Imma dik il-problema jridu kollox malaj, asmajt mill-mulej, għanna melek, ma minna l-ek għadak istaġun. Stenna mulej, il-mulej għandu nis fottorata, għandu nis tijaw fottorata spiritualment bis jgħinuk, mux taqbodu tfajjar bla doċ. Taf xajt il-Maltjus? Il-Malti għajt la tusa maġla, tamal fuħom, ja? La tusa maġla, tamal fuħom, jo vera. Laġġat mamlet nis, għat. Għabek tkunu paċenzjużi, nerġa' ngħidilkom kif tajdilna hawnhekk fis-Skrittura. Importanti nasbuha dis-kelma, x'kelma importanti. Li tistenna bil-paċenzja hija pendiment tal-ħajja spiritwali, hija pendiment. Għax hemmhekk tikber fil-karattru u l-problema ħafna għandhom żelju u m'għandhomx karattru dispiċini ngħid. Għanna bżon l-karattru li tiġi minn Alla biss binobduh u nobdu dawk ta' fuqna spiritualment għalġi tagħna dan kollu. Alla ma ħedimx borf, jaħdem bulit. Alla ta' ordi mhux konfiżjoni. Ma importanti nasbu l-affarijiet l-aħwa. Għaxek vera din fl-aħħar sija kif nemmen għadin fl-aħħar sija ħajkru kbira l-aħwa. Ħer kbira ħafna jobbodu xurxin u tulqu minn xurxin. Jisu qatt ma kienu jafuk. Dik mhux il-pjan tal-aħwa. Alla tordni ġnajdek, mux dizordni, ma naħdmu għalaqta li Ġesu li tibda l-ewwel fi knisa fej poġiku l-ewwel l-istess DNA. Hemmhekk jibda kollox, hekk jrid il-mulej. Sabit xirek ma laħwaraj, mela le, imma l-ewwel familja tiegħek. Charity started home, il-karata tibda fil-familja fejn poġġik il-mulej. U hemmhekk tiġi revival, meta jkunu maqgħudin vera fil-mħabba. Mhux nibbikaw ma' xulxin u ngħidu fuq xulxin imma nħobbu xulxin u nibnu xulxin mhux nikkompetu.
imma nibnu xurxin. Dik importanti ħafna l-aħwa. Dik importanti ħafna, x'neġi ngħidlek ħafna bdew tajjeb. Imma ftit ħispiċċaw tajjeb, dispiċċini ngħid. Dispiċċini ngħid l-kelma ma nixiex ngħid, imma li hija verità. U l-verità li teħeles, il-verità li teħeles, naxek veri fl-aħħar sija kif nemnu għalkemm ħakolaw erq. Għalkemm importanti żommu għajnejna fuq Ġesu biss. Għax hu biss ma jiżbalja, mhux xi tgħidli, imma brother, ma tafx x'għamlu li dak. Il-mulej xallek, ħares seħutek, għalek ħares lejh. Żomm għajnek fuq Ġesu u ma jdispiċikx. U għaffer bis tkun maħfur. L-imrar joqtlu persuna, għak t-verti tkun maħfur, t-taħfer. U tafda falla, u tafda fih, li tkun fejtful, fej podġik. Mux ma taqbeġ daqsek, li ma kont nafu dal-persuna. Laħfet ma jmurxek, laħwa. Nikbu fil-matura taf l-mħabba. Id-dispiċina tafna timxu fil-ġisem. U mux fil-spirtu, u ġisem jġib mot. U spirtu talla jġib ħajja laħwa. Spirtu jġib ħajja, mux il-ġisem, mux il-feelings, ħassejtek, inħossek. Ġisu tafxallek, imxi bil-fidi. Għax il-fidi toġob l-alla, mux il-feelings. Il-fidi tajdna l-kelma talla, mux il-feelings. Ħallik bil-feelings, għax xikodan dispiċa, għalla ġabni suġini, bil-fidi ħossek, għax inħossek. Mulej ma jimportax mill-feelings. Il-fejdi kollox laħwa. Il-fejdi li toġob għall-alla. Il-fejdi. Fejdi timxi bl-imħabba ta' Kristu. Grazzi Ġesu. Grazzi Ġesu. Thank you Jesus. Grazzi Ġesu ta' kollox mulej. Infaħruk mulej Ġesu. Nadurawk Ġesu. Grazzi Ġesu. U tajdu li per esempio ma jili nitlop il-mulej għal xi ħaġa partikolari. Għada ma ġraċ, għan nitlaq ta' għax maħħaċ li rrit, mal-mulej, xallek laħwa. ħajtek hija fuq Kristu, int mitt u Kristu jgħix fik, il-fokus sekundu kun Ġesu, mux xixtatiħu minnu, għax ma tanixek il-mulej, jew dak ma tanixek, jew dak ħada kontrija, le, int Ġesu jgħid ikun il-fokus tijak. Għanna eżempju tajjeb fil-Bibja ta' profeti antiki, għanna Giuseppi, stenna 13 sena. Biss jara l-weda tal-alla li wedu, 13 sena stenna, imma maħadix kontra Alla, ju bada jdubata ju kontra l-nis li Alla poġġa fuqu, baqa bil-fidi, baqa bil-reverenza li Alla, baqa jafda f'Alla, u fl-aħħar, what the enemy meant for bad, God turned for good, li ħazin għamel, mulej daru għagġi tijaw, għax Joseph ġi prince, power and control, u salva l-ħutu mbatt. Li s-sħuqtu li tradow kienu dawn, imma mbagħad il-mulej, dak kosa ġittijaw, xbaqa jistenna fil-paċenzja 13 is-sena ta' mhux xajta, imma il-mulej x'bidla għamel mbagħad tara kemm hu kbir Ġesu li l-enemi li għamillek il-għadowa, Ġesu jibduru ġittijak meta tafda fih, meta tistenna bil-paċenzja u perseveranza, meta ma taqtax qalbek u tibqa' faithful lejn Ġesu fejn poġġik fil-mixxa tiegħek miegħu. Għal-kemm hu kbir mulej, għandna eżempju ieħor ukoll, Mosè, stenna 40 sena, stelu jistenna dan, tajli ma kemm għandu mistenna. Il-mulej jgħidlek binti, ibni, jien ma bidilx is-sitwazzjoni tiegħek għax tinbiddel qalbek, bas nġibek iktar tixbaħ lili. Għax in-nar, id-deppi ġi sabiħ fin-nar, inti ġi iktar tixbaħ lili, meta qdim it-tiġrib, meta qdim fil-mixxa ta' tistenna. Waiting season is good season, my brothers. Waiting season is glorious season. Kull staġun għandu raġun. Ek tafda fil-mulej, tkun tħossu kisek il-jum. Grazzi Ġesu. Grazzi Ġesu. Grazzi Ġesu. U għanna Abram, eżempju ieħor, stenna 25 sena, u x'għamel Abraham meta provi jgħin l-Alla, ħanejnu l-mulej għax bajt nistenna, ġab l-Ixmajel, u taf min jiġi minn Ixmajel, il-tip ta' fidi li għandhom, so dik torik diżordni, meta ma tistennix, podini tagħmel, so għajar nistennu l-mulej, u nafdaw fih, u nalu fidejh, għax hu l-vuċi perfett, mhux ta' diżordni, mhux ta' konfessjoni, ma ta' ordni u divin. Ma għajar nistennu l-mulej laħwa, għax min jistenna mux jitenna, le, min jistenna jikber fil-glorja tal-mulej. Grazzi Ġesu. Grazzi Ġesu. Halleluja. Kemm kbir mulej Ġesu. Kemm sabiħ Ġesu li ġibna u l-lum bis nħobbuk u nħobbu xurxin kif ħabbejt. Kemm aħna mbirkin li għanna dil-familja, li għanna Ġesu u xurxin. Kemm kbir Ġesu. Grazzi Ġesu. Grazie, thank you Jesus. Jikun nfaħar Ġesu Kristu. Halleluja, halleluja. Grazzi mulej.
Nixti ngħidilkom ukoll xi ħaġa qiegħda fuq qalbi fuq iż-żwieġ. Tgħidli fuq xi jaqbel dan ġej fuq iż-żwieġ jew imma xi ħaġa importanti nasbu. Iż-żwieġ xi ħaġa importanti nasbu fuq f'dil aspett fl-element li tistenna li ma taġġilx, li tistenna l-mulej. Jorik il-persuna ma min trid tkun, meta tkun fi żwieġ tistenni ukoll għax il-mħabba hija paċenzja. Paċenzja hija mħabba. Kif rajna ftit qabel f'Korintins 13 fil-Ittra ta' Apostlu Pawlu, mħabba hija paċenzja. U żwieġ mhijiex dwar karozza kbira, jew dwar tfal Halloween, jew jkollkom il-flus, jew kollok hekk, jew kollok li trid, le. Iż-żwieġ huwa sagrifiċċju, imħabba hija sagrifiċċju u ħafna jdispiċċi ngħidu huma miżewġin u m'għandhomx dik il-paċenzja lejn xulxin, le. Iż-żwieġ huwa covenant marriage, covenant minn Alla. U l-imħabba li trid ikolkom ma' xulxin li tistennew, tkunu ħniena ma' xulxin, tkunu paċenzjużi ma' xulxin, mhux todu tiġġieldu ma' xulxin, le. Iż-żwieġ mhuwiex dwar tit sabiħ. Mux il-titx kollox, iż-żwieġ. Mux il-titx, iż-żwieġ. U darba żewġ fil-mulej, iż-żwieġ tija kippa fajnejn il-mulej. Għabek l-mħabba hija paċenzja. L-imħabba hija paċenzja l-aħwa. Sabar tas-sow. Iż-żwieġ, nerġa' ngħidlek, mhuwiex dwar trid sabiħ, jew dwar wejed sbieħ, jew dwar tfal sbieħ, li sabiħ kollok tfal sbieħ, imma mhux dwar l-affarijiet ta' barra. Iż-żwieġ huwa żjarat fi sptar, xogħol sija twal, sakrifiċċju għal xulxin, u dik iż-żwieġ li mulejx intom ikolkom, intom ħadu żewġu dal-watt. Dik il-mindset li mulejx ikolkom fi żwieġ, l-imħabba hija sakrifiċċju. L-imħabba hija commitment, mhux just feeling, jien inħobbok ta' bil-feeling sajt li trid. L-imħabba hija sakrifiċċju mhux feelings, bil-feelings li trid, bil-kliem li trid tajt, imma l-imħabba hija bl-emil tiegħek, kif ġib ruħek ma' dawk li huma f'ħajja tiegħek, kif timxi magħhom, mhux just ngħid jien inħobbok ta' ma kif tori l-imħabba tajt il-kelma tal-la? Bl-emil, bil-frott tijak jarfuk li intom tal-mulej, kif timxi ma dawk fil-ħajja tijak, u l-intom mizowġin, kif timxu ma xurxin. Grazzi Ġesu, grazzi Ġesu. Infaħruk mulej, nħobbuk Ġesu. Inti triq Ġesu. Grazzi Ġesu Kristu. Grazzi Ġesu. Nixtieq morru Hebrews 12. Hebrews 12. Grazzi Ġesu. Grazzi Ġesu. Lut nax. Alright. So, għamlek very importanti nasbu fuq diskutura għax jalofol kif għanna nkunu mal-mulej, li kif għanna nimxu, fej għanna kunu d-direzzjoni tagħna, fej għandu kun il-moħ tagħna, fej għandu kunu s-sibijiet tagħna. Għax importanti ħafna kif tajdinna l-kelma talla li kif mux kif bdejt ma kif tispiċċa. Kif tispiċċa tas-sow, ma unek tajdilna. Verse 1, Luke 12, verse 1. La darba ħna wkoll għandna madwarna sħaba kbira ta' xieda, ejju warbu minna kull xkil u kull dnub li malaj fixkilna u bqalbna qawwija nibqgħu niġru t-triq tal-prova li għandna qudiemna. Inżommu għajnejna merfuqa lejn Ġesu li minnu tibda u fih tintemm il-fidi tagħna. U li flok il-ħena li kellu d-diemu għaqat s-salib bla xejn ma is-lajb tijaw u issa jett fuq il-naħa tal-emin ta' tron tal-la. Grazzi mulej. Għattara Ġesu għax baqa faithful lej il-missir, baqa faithful lej nis fil-ħajja tijaw wara l-missir għajmu m-mowt u poġi fl-ikbar post glorious imma għax baqa jemmen, għax baqa jnejn fuq il-prize, baqa jnejn fuq il-missir u għanna l-istess għanna namlu għajnejna fuq Ġesu bis għax u bis għatma he will never disappoint us. Only Jesus will never disappoint us. Ġesu biss għat ma jaffallina. Għabbek importanti għajnejna mwaħlin fuq u biss. Għax fihem it-tama glorja u fihem il-libertà. U dik il-problema xikultant. Inneħu għajnejna minn fuq Ġesu. Nibdu nasbu f'xal liħor, xal dak, xalu li tobba, xali dak il-persuna. U xieġilna, nitilfu l-fidi. Għax il-fidi tiġi permezzi tars lej Kristu biss. Li tafda fih biss.
Għax il-wedet tiegħu ma kollha iva omen, imma minnu biss jiġu. U dik il-problema meta neħu għajnejna minn fuq Ġesu. Għajnejna li tkun fuq Ġesu ħin kollu pażżiemel sejra l-tiġrija. Għajnejh dirett lej il-prize, lej il-vittorja. U hekk għandna nkunu ma' Ġesu, għajnejna mwaħlin fuqu. Għax fih biss qatt ma niddimbu, fih biss nerbħu, fih biss nista' nsibu dik l-imħabba li nixtiequ. Imma darba inneħu għajnejna fuq Ġesu, għemmek jibda l-problemi. Għemmek tibda l-problemi u divizjoni. Għaxek nżommu għajnejna fuq Ġesu. Ġesu tina grazzi nipaw lojali, lejhu lej xurxin. Għax Ġesu u Alla ta' divinità, Alla ta' ordni, Alla ta' harmony divine harmony. Mux Alla ta' konfizjoni, nerġa' ngħidlek u Alla ta' ordni. Jikun nfaħħar Ġesu Kristu. Halleluja. Grazzi Ġesu. Grazzi Ġesu, grazzi Ġesu, grazzi mulej. Nixna imorru James, Jakbu, 1:2-8. Grazzi mulej, grazzi mulej. Kemm kbir Ġesu. Jakbu, wieħed vers 2 sa vers 8. Ara kif tibda. Huti. Għoddu kollox bifer, meta tabtu wiċkom ma kull xorta ta' tiġrib. Għaxantkom tkunu tafu li tiġrib tal-fidi tagħkom innisser is-sabar. Ħallu l-sabar ikollu l-mija tiegħu fikom, biex tkunu perfetti u sħa, bla ma jkun oskom xejn, jgħidilna kelma talla. Isma' di biċċa. Ħallu s-sabar jikollu l-milja tiegħu fikom, biex tkunu perfetti u sħa, bla ma jkunu jonoskom xejn. So diki, meta għandkom is-sabar f'Kristu paċenzja, ta' so ma jonsok xejn mal-mulej. Tex ħajja ta' re, king or queen, teħxu fil-qawwa tal-missir, għax il-paċenzja reġena jilkom hija importanti. Hija importanti x'meta għandkom paċenzja talla ma jonqoskom xejn mal-mulej. Jista' jiġi l-ikbar mal-temp, tot tfaħħar il-mulej, tisfen għal Ġesu, għax taf wara mal-temp joħroġ il-bnazzi. U ma' Ġesu nerbħu dejjem. Meta ngħaddu mill-maltemp, ma' Ġesu għandna nisbaħ weda. Jien ma nitlaqkom għadd, jien magħkom sal-aħħar. Imma antum ħatibqgħu miegħi jgħidilkom il-mulej. Ħatibqgħu faithful fejn poġġejtkom jien, ħatibqgħu lojali fejn poġġejtkom jien, jew għax smajt minn xi ħadd, jew ħassejt xi ħaġa, da waħda bidlet il-viżjoni tiegħek. Nerġa' ngħidlek l-aħwa. Ġenituri naturali ma tbidilhom, x'anke ma taqbex magħhom, mhux hemm isibhom missier ieħor, l-issa spiritualment, hekk ma taqbex m'ommok u missierek spiritual parents, mhux fita xi ħadd ieħor, l-imħabba paċenzja l-aħwa. Ejja nifhmu xulxin, nisimgħu xulxin, nifhmu xulxin u nħobbu xulxin, mhux nagħlaqgħu aktar disordni. Il-mulej m'hux peċità meta jgħid disordni, u Alla perfett, Alla sovran, kbir mimli glorja sbuħija. U Alla tordni, u Alla tapat. Alla tapat. Mux Alla ta' nofsi triq. Jgħidlek ħanna d-dik minna bat nitilqek le. L-istess isma laħwa. Taf xaj Ġesu ta'? Li iva ta'kom tkun iva u le ta'kom tkun le. Ek jien għamilt weda mal-mulej. U nemmen li poġini f'dik nisa najtina nippaw. Bat nitlaq jina kont nitħak balla ta'. Għax li iva tiegħi ġit le. U l-mulej ma jriġa l-affarijiet. Let your yes be a yes and your no be a no. Importanti nibqgħu nżommu kelma tagħna Kristu. Yet your yes be yes and your no be a no. Ħalli iva tagħkom tkun iva u le tagħkom tkun le. Għax kien għamilt weda mal-mulej, importanti nżomma, mhux imbagħad inbiddel is-sib għax dak għalli hekk jew għax ħassejtek. Sorry ta' qed timxi f'diżordni mhux f'ordni. Nerġa' ngħidilkom Alla mhux konfessjoni u Alla ta' ordni Ġesu. Jkun infaħħar Ġesu Kristu. Jkun infaħħar Sidna Ġesu. Għax tassow ħuti. Nerġa' naqraħħa. Tassow ħuti, oddu kollox bil-ferm meta tabtu wiċkom ma kull xorta ta' tiġrib. Għaxan tkun tkunu tafu li t-tiġrib tal-fidi ta'kom in-nisser is-sabar. Ħallu li s-sabar ikollu l-milja tiegħu fikom biex tkunu perfetti u sħa bla ma jkunu joqskom xejn. So importanti li żommu l-fidi u l-paċenzja. Imma tgħidi brother Kert tal-fejn tnaddi minn dat tiġrib. Nerġa' ngħidlek taf għalfejn? Il-mulej ma bbiddilx is-sitwazzjoni tiegħek għax tibiddel qalbek biss ixbaktar lilu għax midlam joħroġ id-dawl u meta d-depp jiġi sabiħ jtgħaddi min-nar. So
kull disgrazzja huda pala grazzja. Għax f'Kristu jiddur kollox ġid tiegħek. Hekk tibqa' lojali lejh, tikber fil-karattru. Hekk ma jkollok żmien diffiċli ma tikbirx. Il-problemi għalija skop Alla jpermettihom, imma x'għandna miktub fil-Bibja, Rumani 8:28, smadin. Għax Alla jaħdem fit għal-ġid ta' dawk li jħobbuh, dawk li ma msejjin skont il-providenza tiegħu. So Alla jaħdem għal-ġid kollox għalik. Għak inti tagħmel Kristu l-ewwel u tibqa' lojali u żomm il-kelma li tajtu l-mulej il-weda li tajtu żomma sal-aħħar. Ma jiddispeċikx għax il-kelma tal-la tajdilna it-tmiem ta' kull bidu aħjar hija minn kif bdiet għal dawk li huma paċenza fl-Ispirtu u jibqgħu sal-aħħar għajnejhom fuq Kristu. Jkun infaħħar Ġesu. Grazzi Ġesu. Grazzi Ġesu, grazzi Ġesu. Kemm inti kbir mulej. Kemm inti sabiħ Ġesu, meta nasabu dal-affarijiet, nad kemm hu kbir Alla u kemm hu paċenzjuż. Kemm hu paċenzjuż, ma anke meta nisbaljaw, xorta jibqa' jħobbna. He's faithful even when we're faithless. Dik is-sbuħ ta' Kristu u ma rridx ikkundanna l-ħadd. Kristu taf xejdilna l-aħwa. Ejju għandi kif intom. Ejju għandi kif intom. Kollu għandkom bżonn lili f'dissija tal-prova. Ħarsu lej ħadd, ħarsu lejja, jien mhux ħanġudikakom, jiena ġejt biss inħelliskom. Min waqa' erġa' ċekken fil-presenza tal-Alla u Alla jolek il-fuq, ħadd mu ħejġudikak. Ġesu ġie għal kulħadd u ġie għalina biex ikunu poplu wieħed, knisa wieħed waħda. U Ġesu jgħidilkom illum ħuti, erġa' lura fl-ewwel imħabba, lura fid-dar tal-missier u tinkwetax. Ħadd ma jġudika l-ħadd, ħannamlu parti kbir, għax Ġesu jgħidilna meta midna b'wieħed jindem l-anġli kollha jfirru fis-sema. Grazzi Ġesu. Jikun infaħħar Ġesu Kristu. Jikun infaħħar Ġesu. Ejja l-aħwa. Ek vera nemnu għedin fl-aħħar ta' żmien, ek vera nemnu hekk. Ejja naħdmu flimkien, mhux nifirdu me xulxin. Ek din vera l-aħħar sija, din mhux sija li tinfret mawtek, jew ma fejn mal-pastors tijak, li jinsija iktar naqdu fl-imkien, iktar nejnu xurxin. Ek vera nemnu din l-axħar sija, għanna iktar naħdmu fl-imkien, ma dunajtu xal Ġesu, fl-axħar żmien Great Deception, kulħat itraddi l-kulħat. Ma għoddu attenti l-aħwa ta' insomma nina fuq Kristu biss, għax u soluzzjoni, għax għanajdlek, dawn li jgħamil tal-asom, dispiċina, dizastru ġeja, dizastru kbira dawk li jgħamlu tal-asom. Għax meta għamil tal-rasek tiħu. Ma nodu attenti l-aħwa, nodu attenti u da klim najdu kollili, nittestjaw qalbna, daħal nafsena ta' testing. F'sena ta' testing l-aħwa. It's a testing season. So be careful, watch and pray. Importanti. Watch and pray, importanti ħafna l-aħwa. Il-mulej ma xaħat jintilef l-aħwa. ħat minnkom, juħobkom bimħabba li ma dispiċat. ħallu xejn, jifritkom mill-ewwel imħabba ta'kom f'Kristu. Oddu attenti l-aħwa, oddu attenti tas-sow. Għax fil-sija tkun taf fejn qalbek l-aħwa. Mux meta kollu sej war tużart. ħafna jħobbuh Ġesu, meta jekru fuq il-mejda, meta jixxalaw, imma ftitu mu dawk jħobbuh fuq is-sarib. Ftit dawk jħobbuh meta jissalbu ma' Ġesu. U Ġesu jidnebhom jħobbuh sal-aħħar. Mhux meta biss kolna l-kejk, l-ikel, il-ferħ, le, dik mhux imħabba l-aħwa. L-imħabba tibqa' kemm meta tissallab ma' Ġesu. Tibqa' tgħid missier mhux jien imma-rida tiegħek. Dik l-imħabba li kellu Ġesu għalina u għanna nħobbu mulejek u għanna nħobbu xurxinek l-aħwa. Mux għax affarijiet narawhom sejn ħżiena naqbdu naħarbu, le! Dik biex imħabba, l-imħabba tibqa, l-imħabba dak issu paċenzja, sabar, ma tasibx ħażin. It keeps records of no wrong, stinsa u tibqa timxi l-qudiem. Ejja l-aħwa ntestjaw xan f'qalbna. Ejja l-aħwa nkunu ċerti li qed nimxu fl-ewwel imħabba li huwa Kristu. Ejja l-aħwa nkunu ċerti li qed nobdu l-mulej. Għax dispiċini ngħid xi kultant nisma' wisq minn moħħna jum l-affarijiet li naraw madwarna le. Arsow lej Ġesu. Żommu għanejkom fuq Ġesu. U nista' ngħidilkom ma jdispiċikomx. Għax Ġesu huwa ħanin, huwa God of understanding, huwa God of compassion, huwa Alla li jaqat il-poplu tiegħu. Ma din tiġi bli nisimgħu xulxin, inħobbu xulxin, nibnu xulxin, u nkunu hemm xulxin vera fis-spiritu u mhux fil-feelings biss, li nkunu hemm xi ħadd żbalja xahar Ġesu. Aħfer biss kun maħfur. Dik parti mill-grigal tal-mafra tal-lek. Trittex fil-mafra taħfer dak li weġġawk.
Mux taqbatu ta' moħħok. Le, offer, reconcile. And the Lord will give you the grace to keep on pressing forward. And by His grace, you will make it to the other side in Jesus' name. So dik importanti ħafna l-aħwa. Vera importanti, nasbu fuq dal-affarijiet sowa, nasbu fuq dal-affarijiet. Vera importanti tweġġali qalbi meta nar nis jibdew tajjeb, f'da waħda kulħadd jagħmel ta' rasu. Mhux tajjeb l-aħwa. Laqa xejn, mulej ma rridxek. Immulej qed imweġġawlu qalbu. Meta nixbdu ħabel għalina, mulej xi naħdmu fl-imkien knisa waħda kif ixtiequ. Oh mulej Ġesu, kollok nina fuq kulħadd mulej. Kollok nina kol fuq ħuti kollha mulej. Għax ħinina tiegħek mulej hija ikbar mid-dnubet li nagħmlu mulej. Ħinina tiegħek ma tispiċċa qatt mulej. Ħinina tiegħek tibqa' kull ġenerazzjoni mulej. Grazzi li tiħanin Ġesu. Inti tlaq. Id-99 għal dik il-waħda mitlufa mulej. Kemm kbira l-imħabba tiegħek, tina dik il-rivelazzjoni li nibqgħu nimxu f'dik l-imħabba mulej. Għax l-imħabba tiegħek Ġesu biss qed ma tispiċċa mulej. Bħal il-parabu tal-libel ħali mulej. Meta t-tifel marfa kollox fid-dinja. Meta rrid jiġi lura tmur tiġri fuqu missier. Tina dik il-qalba xurxin mulej. Tina dik il-qalb mulej mhux nifirdu ktar bot minn xurxin. Jew nispiċċaw nobbodu dawk in-nies li darba konna ngħidulhom I love you. Le, nibqgħu nimxu fl-imħabba, nibqgħu fejtfu fejn poġġina l-mulej, nibqgħu lojali fejn poġġina l-mulej, mhux ngħid inħobbok, bro, inħobbok pastor. U għadha tajt kontra l-pastor u xi ħaġa xi jaħwa oħrajn, dik ma tagħmel sens l-aħwa. Dik ma tagħmel sens għax xejn. Ejja nittestjaw qalbna raw fejn hi. Għax ħafna fl-aħħar dispiċini ngħid ħajġu deceived. Nerġa' ngħidilkom Ġesu għalinna. Fl-aħħar ta' żmien ħafna jkunu deceived u ħafna jispiċċaw jobogħdu xulxin u jivvintaw fuq xulxin. U hekk qed jiġri jiddispiċċini ngħid. Għabek importanti ntestjaw naraw xi f'qalbna l-aħwa. Għax qed ngħidlek ma kunux aħna knisja li poġġinaw mulej poġġinaw ma qogħdin flimkien kif ħanimxu. X'saqba tiġri, li jor iġbet minn hemm, li jor jgħid għandi raġel, li jor jgħid għandu hekk, li jor jgħid fuq il-pastor u affarijiet jgħid jivvinta botti, ma tagħmel sens l-aħwa, ma tagħmel sens, għabek mhux ħanikbru hekk nibqgħu f'dik il-mentalità. Irridu nbidlu mentalità tagħna l-aħwa. Matthew 25 from 1 to 13, please. Matthew 25 from 1 to 13. Grazzi Ġesu, grazzi Ġesu. Kemm int kbir Ġesu, kemm int ħelu Ġesu, kemm int sabiħ Ġesu, int isbaħ, int sabiħ, mur isbaħ mill-iktar mħabba sabiħ, int l-mħabba divina perfetta Ġesu, int sweetness tiegħek jaqwa mill-għasel mulej, it-tubija tiegħek mulej, it-tubija infinita, grazzi mulej Ġesu. So yes, Matthew 25, 1 to 13. Il-parabola tal-10 xabbit. Imbagħad is-satna ta' Smowet ixxabħuha ma' 10 xabiet li ħarġu bl-imsiba tagħhom biex jilqgħu l-arus. 5 minnhom kienu boloħ u 5 għaqlin. Għax il-boloħ ħadu l-imsiba imma ma ħadux żejt magħhom. Waqt l-għaqlin ħadu mhux biss l-imsiba, iżda wkoll iż-żejt. L-arus id-dawwar ma ġie u għalhekk ukoll ħadhom in-nas u raqdu, għax dam l-arus, raqdu għax dam. Għax ma kienux jistennuh, ma baqgħux jistennu l-mulej, ma kienux watch and pray, baqgħu jiddubitaw, ma kienux waiting, spiċċaw jagħtuk għax xed jgħid li għor xinħossek, flok jistennu l-mulej, għalġalhom. Imbagħad f'nofs tal-lejl insama min jgħid, ara l-arus, u ħorġu l-uħ. Dawk ix-xebbet qamu wkoll u ħejjew l-imsiba tagħhom. Isma' din, iżda l-boloħ qalu l-għaqlin, għatuna ftit żejt minn tagħkom għax l-imsiba tagħna jintfgħu. Qabżu l-għaqlin u qalu għandu mnejn ma jibqax biżżejjed, la għalina laqas għalikom, l-aħjar morru għand tal-ħanut u xtri għalikom. X'in dawk marru biex jixtru jiġi l-arus, dawk kienu lessi daħlu miegħu għall-festa ta' titx u l-bib ingħalaq u ta' sow l-aħwa. Għedin ver l-ħarsija kif nemnu, il-bib ħajnaqalaq l-aħwa. Għak m'għandix iż-żejt, ħajt speċina u x'inhi iż-żejt li tgħid immulejaw. L-ewwel imħabba tgħix fl-ewwel imħabba ta' Kristu. Tkun lojali li Ġesu fejn poġġik. Mhux tiddubita, mhux tgħix fil-bitterness, mhux tgħix fil-ġisem, imma tgħix fil-spiritu tal-Alla. Għax hekk importanti jkunu preparati, għax meta jiġi daqshekk, issa hija l-ċans, issa hija s-sija. U vera tassew il-persuna taraf x'inhu fil-prova l-aħwa.
hemmhekk vera taf x'huma persuna. Fil-prova, fis-sija ta' prova, jorik il-frott. Għabek importanti kun preparati l-aħwa, ikonna żejt, dejxu flow l-imħabba bidġuħan mulej, inxenqu għal Ġesu, min fulodu sa flasġija, infaħru Ġesu, min fulodu sa flasġija, naqtaw nejxu fil-kelma talla, min fulodu sa flasġija nkunu xieda ta' Ġesu, dik kien Ġesu, għax uġi għal-rusa bla teba, uġi ġanar, mux knisa reqda, jo knisa mifruda, imma knisa maqawda, kif jishtiqu. Bil-apostolic authority li għazel Alla, mux konfizjoni, rebellioni, imma bintu rit, mux orfni. Men nodu attenti l-aħwa, nittestjaw spiriti. Għaxa għedin fl-ħar ta' zmin kif neġa najdlek, għedin fl-ħar ta' zmin kif nasbu. Oh my Lord, how careful we should be. Watch and pray, because the elect can be deceived. So be careful and guard your heart and test to see where your heart is. Because that no staġun tal-testing. This is a season of hearts being tested. So be prepared. Watch and pray so you don't fall. Jesus, Ġesu, kollok nina mulej. Kollok nina fuq kulħadd Ġesu, anka fuq mulej, fuq kulħadd mulej. Grazzi Ġesu, kemm inti sabiħ mulej. Kemm inti sabiħ Ġesu. X'għandna bżonn għandna l-mulej ma jonqosna xejn. Għandna laqwa maħbub, laqwa ħabib. X'iridu iktar? Mhux ittara kemm kbirna fil-fidi li l-mulej poġġinaw familja, mhux sabiħ nintaqgħu ma' xulxin. Mhux sabiħ nibqgħu familja, dik sabiħ fil-familja li familja tibqa' familja, mhux tiġi mifruda. Il-mulej, reġenilkom, għalla ordni ta' vera. Jina najt grazzi mulej li poġġini għaw fi knisja ma'kom. Għax vera kontent li mulej poġġini għaw, għax naf poġġini familja tajba. Ħatmu perfett, ovvjament, għabek importanti, nżommu għajnejna fuq Ġesu u nejnu l-xurxin laħwa. Nibnu l-xurxin. Mux nkissru l-xurxin, imma nibnu l-xurxin. Grazzi mulej Ġesu. Kemm inti kbir Ġesu. Kemm inti kbir Ġesu. Grazzi mulej. Grazzi mulej. Grazzi mulej Ġesu. U din ħaġa importanti li konna l-mindset meta nistennew il-mulej biex jurina l-affarijiet fil-ħajja u meta nistennew sakemm jerġa' jiġi, importanti konna qalb ta' gratitudni l-aħwa. Kunu grati, għax il-gratitudni ilha tagħtik il-qawwa li tesperjenza l-barket Alla li jgor mhux tajjeb il-gergir qatt m'għamel nies, imma jkun grat li Alla jkun l-ikbar sinjur. L-ikbar sinjur mhux għandu biljuni fil-bank li jkun grat. Il-gratitudni li Alla. U tkun grat fej poġġik u lejn nis fil-fidi u ma fuqek. Mux għedin fuqek bis abuzawk, l-għedin fuqek bis jajnuk. Xikultan tajt ma l-fejt jgħid li dak. Għat ma tafal fejn għal-ġitjak. Għabek importanti nafdaw il-mulej u nafdaw il-mulej ma nis li taħna fħajetna, nis li poġġa fuqna fil-fidi. Importanti talmu nafdaw l-ħwa. Importanti talmu nafdaw l-ħwa. Importanti. Ma n-morru 1 Thessalonians 5:18. 1 Thessalonians 5:18. Thessalonians 5:18. 1 Thessalonians 5:18. 1 Thessalonians 5:18. Grazzi, mulej kemm kbir Ġesu. Grazzi Ġesu. Kemm sabiha din l-aħwa. Sorry. 1 Thessalonians 5:16. Ismaħħa. Ifirħu dejjem. Itolbu bla ħedda. Iżżu ħajla Alla f'kollox. Danu li jrid Alla minn għandkom fi Kristu Ġesu. Xirid? Gratitudni. ħaj, tifħir, dan li għati kupeċi l-Alla, mux li ngorru ma nifaħruħ l-Alla u najdu lu grazzi tal-li għamel maħna, nikunu neħxu ħajja ta' grazzja, ħajja ta' tifħir, ħajja ta' qawwa fil-prezenza tal-Alla. Għalfejn? Għax fejn il-prezenza tal-Alla, hemm il-libertà, għax mill-liber jeħles u ta' sow meħlus. Grazzi Ġesu. Ma importanti kunu neħxu ħajja ta' gratitudni. Il-gratitudni importanti ħafna l-aħwa. Meta tkun grat, issek bikbar mill-biljonarju, għax ikollok il-paċi tal-Alla tammar fik. Inħobb ngħid bl-Ingliż, so what you focus you attract. Bil-Malti kif tiġi? Malti. Dak li tifoka fuq u jiġri, u tassow dik il-fidi. Li tifoka fuq u tiġri. Ek tifoka fuq gergir, fuq il-mandi xek għalfejn. Ek taħad gergir, imma tifoka fuq gratitudni. Alla ħajtik iktar bis tkun grat. Iktar tkun grat, iktar ħajtik il-mulej bis tkun grat. Dik il-sabiħ ta' Kristu. Dik il-sbuħi tal-mulej. What a perfect, wonderful Savior is Jesus Christ.
ما يقولوا gratitude يعيشوا حياة لهوة تا gratitudni مش جرجير إما نكونوا grati نفرحوا في المولاي ونفخروه في السبيرت وفي الفيرتا ونفخروه على كل حاجة عش كل حاجة تجرينا في الحياة عندها سكوب على الجيت تاعنا عش المولاي يفشت يعمل لهوة ايه نفضوا في جسو ايه نفضوا في جسو اتبدوا تمام ترفيد تاعنا ايه نفضوا في جسو اللي هو توجيب كل حاجة ايه نفضوا في جسو اللي هو المحبوب بيرفكت تاعنا جراتسي جسو جراتسي جسو كم نسبه مولاي اتمنى نديق نفحرك جسو اتمنى نستنى نديق نفحرك جسو شمنت نفحر مولاي انت فيش جسو يشعلك وتدفير جراتسي جسو كم نسبه المولاي كم نسبه جسو هاللويا جراتسي جسو جراتسي جسو وهجوهر لهوة importante يقول لي ما نكوتاوش عش متى نعيش في سبيرتو تنوضو نكوتاو we're grieving the Holy Spirit أتوجه سبيرتو تالا أي نوضو أتنتي لهوة ما نوضوش نعيشوا في البانيك نعيشوا بالفيدي عندي تستمونيانza صغيرة نايتكم الويكند لدت يمكن الكونديزيوني ما مولاي فيقني منا لما الويكند لدت كنت نرمت في ندم وتفش عملت لهوة تفش تعمل ترى الأفريت مش كونترا توب أما شكون تكتر يجنوك وقتاوك تفش عملت قمت وبقيت نفخر لالا بقيت ندكر سكتورة نفيق ووقفت نمت دم لهوة كمو كبير مولاي ما تمشي بالفيدي توجب لالا ما تمشي بلتارة يو بلتهوس امشي بالفيدي عنك ترى كل واحد كونتريك توتش تبانك يا عشان ترى ابدا افضل فلا ابدا كلمة سكتورة عشان كلمة تلا هي كلمة فرتا والفرتا اللي تهلس جراتسي جيسو جراتسي جيسو تستدمن للوم يتاو مش بناكلوا لهوة من مت الدم في دقة واحدة نستنى نتكلم ومتى ما استطعتش نتكلم قبل ما تكون زي نستنى نتكلم لا ده الموت نتكلم معكم ده تيب إيه ميراكلو المولاي كبير المولاي كبير جراتسي جيسو كم كبير جيسو جراتسي جيسو هاللويا جيسو كريستو نشتري نمر ماتيو 6 25 to 34 دي attitude importanti اللي كنا كيف قلت في البدو تبانيكاوش تنكوتاوش عشان البانيك أتمم الناس وتنكويتا تسبتشا مش in a good place to be عشان تنكويت يبدأ depression وين نمن هاف مش كلها إما شرطوا اللي عندهم depression هو المايند سيت تاعهم يخسب اللي تحسب هيك تكون في الحياة تحسب سبيت نيجاتيفي هتوصك نيجاتيف هيك تحسب سبيت الدبرسيون هتوصك ديبرست ما تتبدل المايند سيت تاعك لكريستو وتوب دي جسوف يعيد لك think without think without فوق شيء أمور في ديك سكتورة Grazie Gesù كم من كبير مولاي ما نشتي أمورو Matthew 6:25 to 34 please Grazie مولاي Grazie مولاي Matthew 6, 25, yes, 25 to 34. 25 to 34, all right. All right, 25 to 34. عليك نايدلكم تقعدوا شروكم على حياتكم ستاكلوا يو تشربوا أنقص جسمكم ستلبسوا يا أول هيا مش أقوى من الأكل والجسم أقوى من البس هارسوا لينا سافرة السماء لا يزرعوا لقس يحصدوا ولقس يجدوا في المهازل ومدن كله مسيركم له في السماوات يتمخم انتم ما تسمعوش اكتر منهم ومنكم بلنكوت كله تياو سيسلوا تاو اللوم اربيوم ويهد بس اسمع دي البتشا كي بيسابيها اسمع دين ريوايند ومنكم بلنكوت كله تياو سيحلو يطول عمرهم أربعين واحد بس اسم بيت انكويت هتسبحت تزيد سيارة اكتر طلق بانيك فيك والانكويت هو دوبيو هو بزا يمر كونترا الفيدي أبيجوا دوا تنتي لا هم ما مش هيدو عشان جرا ليك قالوا ليك منافسين عمل بحيث لا كريستو يدك تنكوتاش أفضاني يتميك ومتميك سلاخر يما نتلعقات يا عيت المولاي سو تنكوتاوش فوق ستلبسوا يوفو ستيكلوا
Ma ġifet tinkwetaw f'dawn l-affarijiet. Il-mulej jipprovdi. God's will, God's bill, kif jgħid il-pastor. Il-mulej dejjem jipprovdi. Jekk tgħix fir-rida tal-Alla, il-mulej ħajprovdilek kollox, ma tinkwetax. Tinkwetax u tippanikjax. Għax il-panik qed ngħidlek ikissru persuna. Ħankomplu naqraw hawnhekk, verse 28. U verse 27. U min minnkom blinkwet kollu tiegħu se seħallu jitawal omrum qarbjum wieħed biss. U għal il-biss għalfejn tinkwetaw ruħkom, ħarsu lejn il-ġieli tal-Eliqi kif jikbru u la jitħabtu laqas jiġġieldu, madankollu ngħidilkom anqas Salamun fil-glorja kollha tiegħu ma kien jilbes bħal wieħed minnhom, isma' din. Ma jekk Alla jilbes hekk imrar ħaxisa salvaġġa li llum hawn wada tinxed fil-forn, kemm aktar lilkom nistafidi ċejkna jitikom il-providenza tiegħu. U tas-sok jipprovdi dal-affarijiet żgħar li huma xejn compared to us fiex bija Alla. Alla żgur hu ssibna, żgur ħapprovdilna, għal xejdilna hawnhekk. Verse 31. Għalhekk tgħodux tinkwetaw ruhkom u tgħidu se niekol, jew se nixxorbu, jew se nilbsu. Għażawn huma kollha wejjeċ li fiċhom il-pagani. Imma missierkom li fismu jaf li dan kollu teħtieġuh. Mela fitxu l-ewwel is-salt ngħata Alla. U ġustizzja tiegħu u dan kollu jinqata'lkom ukoll. Mela tgħodux ħabru raskom għal għada, ismgħu din l-aħwa. Għax il-jum ta' għada jabber rasu għal nifsu. Biżejjed huwa l-jum it-taħbit tal-ġurnata. Biżejjed l-lum it-taħbit tal-lum. Tinkwetax fuq għada, ġibx il-problemi ta' għada l-lum. Meta taħseb fuq għada, qed tfotti l-moment sabiħ li għandek mal-mulej issa. Dal-moment jirrigal, dal-moment jirgrazzja tal-la. Kunu ferħanin fil-mulej u grati. Enjoy the Lord f'dil moment. Għax dil moment hija l-rida tal-la, dil moment hija l-glorja tal-la. U rida tal-la tsibu f'dil moment. Għax il-mulejjat maħna u mal-mulej ma jonqosna xejn laħwa. Mal-mulej ma jonqosna xejn. Imma fil-moment, mux bitassab fuq il-bira u fuq għada. Nerġa' nagħmel rewind. Għara tas-sow xajdilna Ġesu. Għara tas-sow jgħidilna. Mela fitxu l-ewwel is-saltna u l-ġustizzja tal-la. U dan kollu jingħaqadkom ukoll. Kollox improvdilkom ukoll. Ma tgħodux tħabbu raskom għal għada. Għax il-jum ta' għada jabber rasu huwa li nifsu. Biżejjed huwa l-jum it-taħbit ta' dil-ġurnata. Ma jisejxu fil-mulej, fitxu saltna tal-la l-ewwel u Alla jprovdilkom kollox għandkom bżonn. Għax meta Alla jkun l-ewwel, inti tkun l-ewwel fil-pjan tiegħu. Għax huwa missier perfett, huwa missier ġenerus, huwa missier li qatt ma jfalli, għax huwa missier tajjeb. Grazzi missier Qaddis, grazzi kemm inti tajjeb mulej. Grazzi mulej. Grazzi mulej, kemm inħobbuk Ġesu. Kemm inħobbuk mulej Ġesu. Grazzi mulej Ġesu. Grazzi mulej Ġesu. Nixtieq mmorru Psalmi 27, verse 13. Grazzi mulej. Grazzi mulej. Nemmen, għadan meta David, biex nifmu għasodin, meta kiteb dil-salm, David kif tiġrib kbir, kollox kien dlam, kollox kien jidher dlam, kollox kien jidher bla qalb, ħass li kulħadd tradiħ, ħassu waħdu. Imma għalax fidi din, tip ta' fidi għandna kodna l-mindset, għalax xejt David hawnhekk, għalax xejt. Nemmen li qatt nara tubija ta' mulej f'art il-ħajjin. It-tama fil-mulej, zom siħu, għawi qalbek, it-tama fil-mulej. Ekka l-inna David għawnek meta kienet jħossu totalment waħdu fid-dlam. Flok għal ħan ispiċċa ħazin, ħan mux ħan nasal, mux ħan irrexxi, ma għal-xek, għal xal. Nemmen li qatt nara t-tubija tal-mulej. Fart il-ħajjin. U dik il-fidi di konna. No matter what naddu minnu, nibqaw nemnu kelma tal-la. Ma nemxux binħossu u bin-naraw, imma nemxu bil-kelma tal-la. Għaxi kelma tal-la l-verità li teħles. U l-wedet tal-la u ma kolla iva u amen. Grazzi Ġesu. U tafxal Ġesu għal-ħafna affarijiet, imma dinu kolla l-mot għawija. Ismaħħa. Is-sema u l-art ispiċċa, imma klim tiegħi ma jispiċċa u qatt. Ekka l-inna Ġesu. So nisa noqoddu fil-kelma tiegħu. Nisa noqoddu fil-kelma tal-la. Għax il-kelma tal-la hija kelma li glorjuża, kelma li tissalva. Grazzi Ġesu. Kemm inti kbir mulej.
kemm inti kbir mulej, kemm inti kbir Ġesu. Sinsa din fuq is-Salmi, morru kol Salmi 23, li din is-Salm ta' David u kol is-Salm għalija personali tfisser ħafna. Psalm 23 verse 1. Il-mulej rajt tiegħi xejn ma jonqosni. F'mirat kollha ħdura jedni, dejn l-ilma fejn istrieħ joħodni, hu jirrejaqni. Jimexxini fit-triq tas-sewwa minħabba l-isem tiegħu. Isma' din l-aħwa, isma' din. Imqarek nimxi fut mudlam, ma nibżax meħsara, xinti miħaj mulej, il-ħatar tijak u laslu xieku ma jwensuni, int taħi mejda lija u dimla dowa tijaj, bizzejt li rasi, u l-kalċi tijaj tfawarli, ismaw di kif tispiċċa. Mija Iva, jimxu tibija uħnina, l-jum kolla taħajti, u namma mulej sakemm indum ħaj. Grazzi Ġesu. Namlu rewind l-aħwa. Psalm 23 verse 6 għala xej David. Mijaj, Iva, jimxu tibija uħnina, il-jum kolla taħajti. Mux ġurnata wahda, il-jum kolla taħajti. Dik il-mindset li kellu David. U dik il-mindset għanna konna l-aħwa. Mux għajdu, il-lum is a bad day. No bad days in Jesus. Only good days. Jiddependi fuq il-fidi tijak u fuq il-perspettiva tijak l-aħwa. Għaxek il-kelma talla tajdilna, Iva jimxu tibjawnina jum kolla taħajti. Ekku l-aħwa. U skont il-fidi tijak terċievi. Mażumu unek fuq Ġesu. U l-jum tijak ikun kolla tibjawnina. Għax Alla huwa faithful. He's faithful even when we're faithless. Għala kemmu ħanin Ġesu. Kemmu sabiħ kif jaħdem il-mulej. Kif issa jkun ma nfaħrux il-Ġesu li jibqa' faithful ħin kollu magħna. Grazzi Ġesu tal-faithfulness tiegħek. Grazzi miegħi, grazzi mulej li miegħi u ma ħiwti kollha. Iva jimxu tubija u ħnina u l-jum kollha ta' ħajtna ngħixu f'darek missier. Grazzi mulej għaddis. Grazzi mulej għaddis. Kemm inti twajjeb Ġesu. Kemm inti twajjeb Ġesu. Hija l-aħba tas-sow. Alla huwa għaddis, Alla perfett. Li nista nafdawh. Nerġa' ngħidilkom ma nemxux bli naraw jew xejn tiġrem barra fid-dinja nimxu bil-fidi. Nerġa' ngħidilkom fidi toġob l-Alla, imma mhux fidi biss tal-kliem, bl-emil, bl-imħabba. Mhux mħabba bil-kliem, bl-emil, kif inġiburuhna ma' xulxin. Dik importanti ħafna l-aħwa. Ħafna importanti nasbhom dawn l-affarijiet, ħafna. Grazzi Ġesu. Grazzi Ġesu, kemm inti kbir mulej Ġesu. Nixtina mmorru, din hija l-iskrittura x'naqsam magħkom issa hija l-mindset li għandna nkollna fil-sikurità tal-imħabba tal-Alla, li nkunu secure fih. Romans 8, 31 till 39. Romans 8, 31 till 39. Grazzi Ġesu. Grazzi Ġesu. Romani 8. Romani 8, yes, Romani 8, from 31 to 39, 31 to 39. Romans 8, 31 to 39. Il-glorja tal-imħabba tal-Alla. Għarax kim sabi għadin. Xinajt mela u dan kollu. Jekk Alla u maħna, min jista' jkun kontra tagħna? U li anqas li l-ibnu stess ma ħafira. Imma taħalina u kol, kif ma jatuni xikol kollox miegħu. Min se jakkuża l-mażlumin tal-Alla? Alla stessu dak li jġustifikhom? Min se jkundannaħħom? Kristu Ġesu li miet, jew aħjar li għammin mwiet jinsab fuq l-emin tal-Alla u li jidħol għalina. Min se jirfidna mill-imħabba ta' Kristu? Id-daħbit, id-dwejja, il-persekuzzjoni, il-ġuħ, il-era, il-tġrib, il-xabla, le, palla u mektub. Minħabba fik il-jum kollu jikundawna l-mot, joduna pannaċ għal-qatla, ma f'dan kollu aktar minn rebbiħa bis-saħħa ta' dak li ħabna. Ejna ġi naqraw għad il-kelma kemm sabiħa, verse 37. Imma f'dan kollu etnaddu minnu parissa, aħna aktar minn rebbiħa bis-saħħa ta' dak li ħabna. U nħobbuh għaxu ħabna l-ewwel. U għażilna, mhux għandna għażilnieh. Huwa faithful li xejn mu ħajkissirna għaxina żgur li laqqas il-mowt, laqqas il-ħajja, la l-anġli u la l-wit, la żmien tissa u la li ġej
jista' jifridni mill-imħabba talla, xejn ma jista' jifridni mill-imħabba talla lawa, xejn ma jista' jifridna mill-imħabba talla meta nkunu qed nistrieħu fih. Meta nkunu qed nafdaw fih, meta nkunu għajnejna fuqu biss, hemmhekk ħadd u xejn ma jista' jifridna mill-imħabba talla, għax Alla li għażilna huwa faithful u tassu għalilna in-naċċ jismgħu leħni, in-naċċ jismgħu leħni u fejn jkunu huma hemmhekk inkun jien. U jien nitlaq 99 dik il-waħda għalkemm huwa Alla kbir ta' mħabba li no matter what aħna tiegħu u vera aħna tiegħu nafdaw fih, il-mulej ħajkollu l-aħħar kelma fuq ħajjitna u ħatkun kelma ta' rebħa, kelma ta' glorja. Grazzi Ġesu. Grazzi Ġesu. Kemm inti kbir mulej. Ma kif bdejna fil-bidu l-kelma ta' it-titlu kienet isru tolbox ma tafux meta jessija. Ma nkun preparati l-aħwa. Ħabek nixin ngħidilkom diskuttura oħra u osfar b'għandi naqsama magħkom hija James. Hija skuttura ħafna importanti din l-aħwa, din hija parti mill-messaġġ kif għandna nistennew il-mulej, kif għandna nibqgħu bil-fidi fil-mulej. Ħansiba ġakbu, ħansiba ġakbu. Grazzi Ġesu, grazzi mulej. Grazzi mulej tal-mħabba ħnina tiegħek mulej. Grazzi mulej ta' kollox mulej. Grazzi mulej. All right, dini, Ġakbu 5:7. Yes, Ġakbu 5:7. Laħwa, stabru, sama jasal il-mulej. Ara l-bidwi, jod b'sabar kbir jistenna l-frott aziz tal-art. Sama juxitak bikrija mwahra. Stabru intom ukoll. Aw qalbkom għax il-midġa tal-mulej fil-rib. Ismaw din laħwa. Gerkux kontra xurxin laħwa. Bes ma tkunux ġudikati. Araw li bħallef jatawn u dim il-bib. Per eżempju ta' tbatija u sabar laħwa. Hudu profeti jitkellmu fisem il-mulej. Dawk li zamaw sħiħsa l-aħħar. Araw. Aħna nutsuhom pala ħinja. Smajtu bis-sabar ta' Ġob u tafu kif blajnuna tal-mulej. U għala jiem ħajtu għax il-mulej jaf jaħder u ħanin bil-bosta. Il-mulej ħanin. U fl-aħħar il-mulej il-Ġob taħlu double portion naqwa mill-bidu għax baqa jafda. U għek aħna laħwa u kobet naddu mit-tġrib għek nibqaw l-aħħar mal-mulej. Il-mulej jitina sorpriza kbira xu għalla ta' sorprizi glorjużi. Grazzi Ġesu. Grazzi Ġesu. Mela nkompa unek laħwa. Verse 12, ismaw din. Imma fuq kollox ħuti, la taħfux u la bissem u laqas bl-art u tibdu ebba ġuramenti jor, ismaw din. Iżda ħallu l-iva ta'kom jkun iva u le ta'kom tkun le. Bisek ma tkunx kundannati, smajtu laħwa. L-iva ta'kom tkun iva u le ta'kom tkun le, bis ma tkunx kundannati. Ma kiena najt tajt iva l-xaħat. Iva fid il-knisja, Iva lej mulej, Iva lej dawk ma fuq il-fatturata, un-bad biddilt istorja kollu, skużani, skod il-kelma talla jena ħanġi ġudgat. Għed taħt il-kelma talla, ma l-importanti li Iva ta'na tkun Iva, u le ta'na tkun le, għax Alla għala ta' ordni. Għed taħt il-skuttura, għarġismawa laħwa, għarawa. Iva, iżdaħallu l-Iva ta'kom ikun Iva, u le ta'kom ikun le. Bisek ma tkunx kundannati laħwa. Bek għamiltu għed tridżomuha l-imħabba paċenza, l-imħabba sabar, l-imħabba taħfer u t-tirranġa kollox għal-ġita l-aħjar. Nerġa' ngħidilkom laħwa, hekk għandkom xi ħadd fil-familja ġenituri, hekk ma taqblux magħhom, mhux isibu ġenituri oħrajn, tara kif tranġa. U l-istess spiritualment u fil-ħajja ta' Kristu. Hekk jien għandi xi kontra xi brother hawnhekk, le, mhux nitilqu il-mur ranġa miegħu fil-mulej, għax mwek jrid Kristu liva tagħna tkun iva u le tagħna tkun le laħwa. Jirek eżempju ħan iżżewweġ, ngħid nħobb il-mara u niżżewweġha, mbagħad ngħid għada le, ħan nitlaq sibt waħda aħjar, iktar kif toġobni, ma skużi, ma fimtux il-patt tal-laħwa. Għax li Iva ta'kom li tkun Iva. Alla mħabba jis-sakrifiċċju. Mhux inkollu taqblu flimkien, laqas ġismek stess jaqbel l-organi kollha jaqblu flimkien ara ma' xi ħadd ieħor. Mhux dejjem ħataqbel, imma dik l-imħabba li tmur kontra l-feelings, kontra li tara u ma timxix ma x'taqbel u x'ma taqbilx, timxi ma' Kristu. U Kristu ridna ngħixu maqgħudin flimkien. Għax hekk il-mulej poġġina hawn kif nemmen aħna familja laħwa. U hekk qegħdin fl-aħħar sija nerġa' ngħidilkom, hekk qegħdin fl-aħħar sija kif nemnu dak wasal żmien li iktar naħdmu flimkien u nibnu xulxin. Għax ikun hawn great deception and people hating each other. Nodu attenti laħwa. Nodu attenti laħwa.
Grazzi Ġesu ta' kollox, nfaħruk mulej. Inħobbuk Ġesu x'inti tajjeb mulej. Inti tajjeb mulej. Nkompli din lax versi x'inaqsam magħkom. Ġakbu 5:13. Ismaw wala ħwa. Hemm xatt fostkom imnieket ħalli dan jitlob. Hemm xatt ferħan ħalli kanta salmi. Hemm xatt marit fostkom ħalli dan jissejjar presbiterti tal-Knisja biex dawn jitolbu għalih u jdikuh biż-żejt fisem il-mulej. it-talba tal-fidi salva l-marit u l-mulej jaqajmu u jekk ikun għamel xi dnubiet jinħafrulu. Saqru wieħed lil ieħor nuqqas tagħkom u tolbu għal xulxin bisek tfiqu ismaw din. Staqru wieħed lil ieħor nuqqas tagħkom u tolbu għal xulxin bisek tfiqu ma ntolbu għal xulxin biss infiqu u nibnu xulxin dik il-mod tal-fejqan il-mulej għax għakim sabiħa din. It-tolbu għal xulxin bisek tfiqu. It-talba ta' bniedem ġust mamula bil-ħerqa għandha qawwa kbira. Għalija bniedem bħalna kien, meta talab bil-ħerqa biex ma tagħmel xi xita għal 3 snin u 6 xhur sħa x-xita m'għamlitx fuq l-art. U meta reġa' talab is-sema rat ix-xita u l-art għamlet il-frott. Għakim sabiħa din. Ħoti, jekk xatt minnkom jibbiet mis-soba u xatt jġibu lura, dan għandu jkun jaf li min jersaq lura mit-triq ħażina xi midneb jħessruhom mill-mowt u jossu l-kotra ta' dnubiet. Ma l-aħwa. L-iva tagħna tkun iva, l-leħ tagħna tkun leħ, u nejnu xurxin u kunu ma' xurxin. U bil-fidi nimxu fil-mulej, mhux bid-dubju, nimxu bil-fidi f'Ġesu, għax Ġesu dal-waħ ġej l-aħwa. Dal-waħ ġej, jiena nemmen din vera viċin. Nemmen veħna viċin ħafna bekk importanti. Watch and pray. So you don't fall for temptation. Watch and pray. Kun preparat. Għax najdlek l-aħwa, l-affetta jiġu dal-wat. Kif id-nasseb, ħajkunu tal-biza, ħajkunu tal-biza. Għal-dinja li mux biex għanna rebħa. Ġesu stessal, laqas l-infer taqleb il-kinisa tijak, għax jina fikom ikbar men fin-dinja. Għanna l-bajda ta' Kristu jimmat laqnaqat. Ma' importanti naħdmu fl-imkien l-aħwa. Naħdmu fl-imkien fej poġġina. Pax poġġina u għaskob aħna familja. So nerġa' ngħidilkom, mejjor il-iva ta'kom tkun iva u l-le ta'kom tkun le. U għak għamiltu xi wedit mal-mulej biex tkun f'dik knisa bħala home, tmurx kontra dik il-weda. Għax kont il-kelma tal-lej spiċi ngħid mhux jiet ngħidha, ħanurik biex tkun tafu mhux jiet ngħidha, x'majtx ngħid xejn ta' moħħi, qed ngħid xejn il-Bibja, għax dik il-kelma tal-la. Sosso xejdin għal-mulej. Għalli le ta'kom kun le u l-iva ta'kom tkun iva. Għax min jgħamil motiħor jkun kondannat. Ma importanti nudu attenti l-aħwa. Kien Natalija, kien tajt iva li nibqa' lojali li mulej li l-knisa poġġini li tinżomma. Mux għabba l-biza għax huwa divor responsibilità u l-imħabba hija commitment. Paċi ma'kom l-aħwa? Inħobkom kollha? Nixrikom il-ġit kollu fil-mulej, naħdmu bħala familja, nibnu xurxin u nħobbu xurxin kif ħabna Ġesu. Għax Ġesu għal, id-dinja tkun tafkom bl-imħabba ta'kom lej xurxin. Ħalaj talba laħwa, najdu talba. Dak huma fuq Facebook u YouTube. Facebook u YouTube. Li tixtu taħtu ħajtkom Ġesu għatma taħtku ħajtkom qabel, għajdu d-talba miħaj. Missir, nigrazzjakom ta' kollox xi tagħmel magħna. Nigrazzjak Missir ta' kollox xi tagħmel magħna, Missir. Kaffirna ta' d-nubet li għamilna kontrik Ġesu, kollok nina fuqna mulej Ġesu. Tina qalbi nobduk u nħobbuk xurxin kif ħabejtna jint mulej. Nitolbu l-qalb u ġiġenara lik Ġesu. Lejdi dejjem tkun l-ewwel Ġesu. Li nħobbuk mulej u nimxu fil-mħabba lej xurxin mulej Ġesu. Għax id-dek tixtieq mulej. Grazzi tal-ħajja ta' dejjem mulej. Grazzi mulej ta' kollox aħna tiegħek Ġesu. U ngħixu għalik Missier f'isem Ġesu. Amen. So ngrazzjawk ta' Facebook u YouTube li kontu magħna. Mulej jkun ma'kom. U nitlob għaw xaħat l-lum l-darba unek li ma taħajtu l-mulej. Għaw xaħat li ma taħajtu l-mulej. Tajt il-talba miħaj. Min għatma il-talba għajt sajda l-darba.